F'Mejju li għadda l-impjiegi reġistrati bħala full-time żdiedu b'5.4% filwaqt li dawk b'xogħol part-time żdiedu b'6.3% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ li fi żmien sena il-ħaddiema full-time żdiedu b'aktar minn 11,700. It-total tal-ħaddiema full-time f'Mejju kien ta' iżjed minn 251,500 filwaqt li f'Mejju tas-sena l-oħra kien hawn kważi 240,000 ħaddiem. Rigward xogħol irreġistrat full-time, iċ-ċifri tal-NSO juru li meta mqabbel ma' Mejju tas-sena l-oħra l-aktar żidiet fl-impjiegi kienu fis-setturi tal-akkomodazzjoni u fis-servizzi amministrattivi. Fi żmien sena, ix-xogħol irreġistrat full-time żdied ukoll fis-settur privat bi 12,700 biex b'kollox hawn kważi 200,000 ħaddiem. Dan filwaqt li ħaddiema fis-settur pubbliku żdiedu b'64 persuna biex dawn jgħoddu għal aktar minn 51,000. F'Mejju li għadda dawk irreġistrati full-time u li jaħdmu għal rashom ukoll żdied meta mqabbel ma' Mejju tas-sena l-oħra, dan hekk kif kien hemm żieda ta' kważi 800 persuna. Fi żmien sena wkoll dawk irreġistrati bħala ħaddiema żdiedu bi kważi 12,000 persuna. Meta mqabbel ma' Mejju tas-sena l-oħra f'Mejju li għadda kien hemm żieda ta' 5.2% fl-att tarġiel irreġistrati b'impjieg full-time, filwaqt li n-nisa jaħdmu full-time żdiedu b'5.6%. Min-naħa l-oħra l-ħaddiema li għandhom ix-xogħol part-time bħala x-xogħol primarju tagħhom f'dan ix-xahar kien iżjed minn 33,000.